Il-kontribut bris l-arti u l-artisti li l-prezentatriċi ta' Net Television Mariella Pisani Bencini il-atati għal tant snin kien rikonoxxut mis-Soċjetà Maltija l-Arti bloti ta' premju prestiġjuż tal-Midalja tad-Deb. Taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella, is-soċjetà faħret l-impenn ta' Mariella f'dawn l-aħħar 27 sena kemm ilu jixxandar il-programm Meander inkluż għal dawn l-aħħar 7 snin fuq Net Television. Għal din l-okkażjoni f'kumment lil Net News, Mariella Pisani Bencini esprimiet is-sodisfazzjon tagħha għal dan il-premju filwaqt li wedet l-impenn tagħha għal dan is-settur fis-snin li ġejjin. L-arti lokali li 27 sena ilu meta bdejt jien fil-programm ma tantx kienet daqshekk magħrufa, ħafna nisa kważi kienu jafu bl-artisti Maltin hekk. Jiena għandi l-unur ngħid li permezz anki ta' Meander l-artisti lokali u l-arti permezz tat televiżjoni naturalment ħadu xejra oħra f'Malta. In-nies saru aktar konxi tal-arti, l-artist huwa bniedem sensittiv, l-artist huwa bniedem li rikonoxximent, anki rikonoxximent bħal dan ifisser ħafna lina. Din l-attività ssir ta' kull sena biex ikun rikonoxxut il-kontribut fis-settur artistiku għalkemm sfortunatament iċ-ċerimonja kellha tinqabes is-sena li għaddiet kawża tal-pandemija. F'din l-edizzjoni Angel Gallia qrat messaġġ miktub minn George Peresso li faħħar lil Mariella Pisani Bencini u spjega kif din ilha tagħti qalba għall-arti u l-artisti Maltin u Għawġin. L-attività kienet indirizzata wkoll mill-President ta' Malta nnifsu li qal li mingħajr nies bħal Mariella Pisani Bencini is-settur tal-arti jispiċċa jintesa'. Minnaħa tagħha Mariella kienet intervistata minn Marika Azzopardi filwaqt li dawk preżenti setgħu isegwu siltiet mużikali mill-maestro Marks Peter Lucas. Minnaħa tiegħu il-President tas-Soċjetà Maltija l-Arti Adrian Mamo qal li persuni bħal Mariella Pisani Bencini huma katalisti għal dan is-settur grazzi għas-sem u l-impenn kontinwu tagħhom. Mariella kellha u għandha viżjoni illi taqbel ħafna mal-għanijiet ta' soċjetà, jiġifieri illi tippromuovi l-arti, tgħin lill-artist, tagħti għajnuna, tagħti l-ispazju u mhux biss l-artist iżda anki lill-poplu in ġenerali li jkun jista' jgawdi l-arti, jkun jista' jgawdi il-perspettiva u l-viżjoni tal-artist. Sa dan it-tant mument emozjonanti għal Mariella matul din l-attività kien meta wara li ngħatat il-Midalja tad-Deb mill-President ta' Malta, in-neputi tagħha Max Gio ippreżentala bukkett tal-fjuri imħejjija liha mis-Soċjetà Maltija l-Arti.